Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illi noffru da' sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Magri u Mizzi. Tieżies illum il-Knisja tiċċelebra s-solennità ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista. Il-profeta dak li il-missjoni tiegħu kienet li jipprepara l-poplu, iħejji l-poplu, ħajjilqa lil mulej Ġesu. Jew nitolbu għalhekk biex ikompli jkun għalina il-prekursur tagħna, ikompli iħejjina, jippreparana biex ta' kuljum nintebħu bil-preżenza ta' Alla fina u magħna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int qajjimt lil San Ġwan Battista biex lil Kristu l-mulej il-estilu poplu imħejji sewwa. Atina il-grazzja li jinġarbu l-ferħ tas-sema u mexxi l-fehmijiet tal-qaddejja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktieb tal-profeta Iżajija, isimgħuni gżejjer, għatuni widen popli mbeda, il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwieni ta' ommi ftakar fismi, għamil li fommi xapla misnuna, taħt id-del ta' idu ħbini, għamil minni fleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbini. U qalli, Iżrael, inti il-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar u jienet għal xejn inkeddejt u fi xejn ħlejt saħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu inreġġa lura il-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribu ta' Ġakob u traġġa lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sarm responsorjali ngħidu flimkien, irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni, irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Mulej intarbilni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nkum, intaraf mill-bogħod ħsibijieti, intaraf il-mixi u l-waqfin tiegħi, trikati kollha inti tafhom sewwa, irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Insawwart il-ġewwieni tiegħi u fġuf ommi inti sġintni. Irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek.
irrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. U r-ruħi inti tafa tajjeb ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont kiet insir fis-satra u nintiseċ fil-kijan tal-art. Irrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal Alla lil missirijietna qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu Ġwanni qal: Jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u liet Abraham u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla. Lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Eliżabetta qal ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkunċiżjoni lit-tifel, riedu isemmuh Zakkarija l-missieru. Imma qabżet ommu u qalet: Le, iżda Ġwanni ikun jismu. Qalula: Ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'rid isemmih u talabhom xi ħaġa fuq jiex jikteb. U kiteb hekk: Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin Zakkarija infetaħlu fommu, il-sinu inħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet tal-ludija u kull min kien jismagħhom kien iżomm f'qalbu u jgħid: Mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Il-koll nafuha, nafuh dan ir-rakkont ta' twelid ta' Ġwanni. Interessanti kif Zakkarija jirrispondi għaliex ma kienx jista' jitkellem, għaliex meta l-anġlu ħabbarlu it-twelid huwa talab il-prova. Infatti l-anġlu Zakkarija jgħidlu: Kif inkun ċert minn dan? Kemm drabi aħna wkoll fit-talb tagħna eżies nitolbu ċ-ċertezzi. Imma t-talb tagħna eżies irid juri fiduċja, irid juri d-dispożizzjoni tal-qalb tiegħi miftuħa
għal pjanijiet ta' Alla. Infatti Zakkarija meta jitlobhom f'xi ħaġa fuq ix jikteb, ma jgħidx ismu ikun Ġwanni, imma jgħid ismu huwa Ġwanni, għaliex dan l-isem intażel sa minn qabel it-twelid u għamoti minn Alla. U dan l-isem irid ifakkarna wkoll li l-koll kemm aħna ninsabu fil-moħħ u l-qalb ta' Alla. Xi ħaġa sabiħa hija proprju din. Zakkarija ma setax jitkellem għaliex. Mhux għax kastik. Imbax il-kelma tal-Alla ma niżlitx f'qalbu. U allura jien ma nistaqat nitkellem fuq Alla jekk Alla mhuwiex f'qalbi. Infatti ma twelid ta' ibnu, Zakkarija l-ewwel kelmiet li jgħid x'inhuma? Huma kelmiet imbagħad li jfaħħar bihom lil Alla. Għax f'qalbu Zakkarija jekk iż-żmien ta' tqala ta' Eliżabetta, Zakkarija nistgħu ngħidu li jagħmel qisu wirtej spiritwali ta' ħajtu. U ħejja biex qalbu tkun miftuħa dejjem iżjed għal Alla. U dan għandu jkun ta' eżempju għalina. Ġwanni kellu jkun dak li jħejji il-poplu biex jilqa' lil Alla. U dil-biċċa xogħol Ġwanni l-ewwel qabel kollox wettaqa diġà ma' missieru. U missieru jagħtina wieħed mill-isbaħ innijiet tal-Iskrittura, innu ta' tifħir lil Alla. Tantu hekk li l-Knisja dan l-innu ta' tifħir lil Alla tibqa' tgħidu ta' kuljum kull filgħodu. Meta aħna s-saċerdoti u anke l-lajċi kull min irid ngħidu dan l-innu u nfaħru lil Alla. Ħaniġu għalina eżies u npoġġi ftit mistoqsijiet biex nirriflettu. Jien qalbi miftuħa għal pjanijiet ta' Alla. Nemmen li Alla għandu pjan għal ħajja tiegħi. Nemmen li Alla qed jibgħatni bħal Ġwanni biex ngħin lill-oħrajn isibu lil Alla f'ħajjithom. U biex nagħmlu dawn m'hemmx għalfejn immorru fl-artijiet tal-missjoni tafux. Ejjew nibdew mill-familji tagħna. Lill-uliedek x'inti tagħtihom? Qed tagħtihom il-flus, qed tagħtihom id-divertiment, qed tagħtihom it-tagħlim, qed tibagħthom l-iskola min jaf kemm anke privatijiet tħallas. Imma qed tgħallimhom jitolbu. Qegħdin jaraw kull jidek titlob. Jew nistħu. Illum xi kultant anke xbija qaddisa fid-djarna nistħu u ndendlu. Fejn hi x-xhieda tagħna eżies? Ġwanni l-Battista mhux biss ħejja il-poplu, ħeġġeġ il-poplu biex jilqa' l-mulej, imma saħansitra ta' xhieda tal-imħabba tiegħu lejn il-mulej b'demmu. L-istess ħaġa li l-mulej qed jistieden lili u lilek. Jalla aħna wkoll inkunu tassew profeti fid-dinja ta' żminijietna. Profeta ma jfissirx dak li ħabbar il-futur, imma dak li jwassal il-kelma ta' Alla lill-oħrajn.
nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, imtaħdini ta' Alla, imnisser minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn miet skont il-kotba mqazza. U tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U Jeżies nitolbu b'umiltà lil Alla l-Missierna li wera l-ħnina kbira tiegħu meta bagħat lil San Ġwanni l-Battista bħala l-prekursur ta' ibnu u ngħidu flimkien Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Għall-Knisja biex tkun strument ta' ħnina u maħfra fix-xandir tal-kelma u s-sagramenti nitolbu. Għal-bnedmin li jgħadhom fid-dlam tan-nuqqas tal-fidi sabiex jaslu jarfu li Ġesu bħala s-Salvatur tad-dinja nitolbu. Għal-familji kollha tagħna biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja u l-kelma talla tkun dawl li tmexxihom nitolbu. Għalina l-koll biex waqt li nilqgħu bimħabba il-kelma ta' Alla nkunu kapaċi nagħtu xhieda b'emilna ta' dak li nemmnu nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna, partikolarment nitolbu għal morda u l-anzjani tagħna. Mulej Alla tagħna, birek il-poplu tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Ġwanni l-Battista li ħejja triq għal ibnek mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem bl-istess Kristu Siedna. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Permezz dawn l-offerti Mulej li qegħdin impoġġu fuq l-artal tiegħek, għatina li niċċelebraw kif jixraq
it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur ta' d-dinja u wurieħ meta wasal bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Aħna nfaħruk għall ġubijiet li għamilt f'San Ġwann il-Battista, il-prekursur ta' ibnek, li inti jollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u it-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbira għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil min tagħna il-magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, mal-Apostli, San Ġwann il-Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, inti saħħaħna b'dal-ikel qaddis li tajzna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamel li l-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwann il-Battista u tilqal dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissijel il-ġdid tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Siedna, li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom li jada l-isqof fis-6:30 ta' filgħaxija sejjer jagħmel jiċċelebra l-quddiesa li fija jsir id-berik ta' trabi fil-ġuf. U għalhekk dawk kollha li qegħdin jistennew xi tarbija huma mistiedna għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Għada il-ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija. U għalhekk ejjew nofru dawn it-tliet Ava Marijiet l-Omna Marija għal dawn il-familji li qegħdin iħejju ruhom biex jilqgħu dan ir-rigalek kbir ta' ħajja ġdida fil-familja tagħhom. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.